Tkompli tolli ras għall-pandemija tal-coronavirus f'pajjiżna b'893 każ ġdid fl-aħħar 7 ijiem u żieda ta' 117 każ fl-aħħar 24 siegħa filwaqt li s-sibt filgħaxija sar magħruf li żewġ persuni oħrajn tilfu ħajjithom kawża tal-virus. Għal darb'oħra, il-ħadd tard filgħaxija, il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar mewta oħra din id-darba raġel ta' 64 sena li riżulta pożittiv fl-ewwel ta' Novembru u miet matul il-jum tas-Sibt fl-Isptar Mater Dei. Dan ifisser illi l-imwiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna żdiedu għal 98. Intant, skont l-informazzjoni pubblikata fuq il-paġna tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, jirriżulta wkoll li l-virus għadu qed jiddaħħal anke minn barranin illi waslu f'pajjiżna. Fil-fatt, mill-każi pożittivi li rriżultaw is-Sibt, wieħed minnhom kien importat. Bit-63 persuna li fiqu fl-aħħar sigħat l-ammont ta' każi attivi issa tela għal 2177, dan wara li t-total issa jlaħħaq 8251. Sa dan it-tant, minn barra l-każ importat, il-każi mħabbra s-Sibt inkludew ukoll 19 qarib ta' każi preċedenti, 2 li kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi oħra u żewġ kollegi fil-postijiet tax-xogħol. Dan ifisser li fl-aħħar ġimgħa l-firxa tal-virus fuq il-lan tax-xogħol qabeż 30 każ bil-korpi kostitwiti u l-esperti mediċi, inkluż is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci, jappellaw sabiex kemm jista' jkun fejn huwa possibbli il-pubbliku jaħdem mid-dar. ċek ħajkollna inqas nies li jiġu affettwati, inqas nies li jimirdu mankanti għalik bħala employer, ħajkollok inqas nies li jkollhom bżonn imbagħad jħorġu fuq sick minħabba li jkunu morda huma u li jistgħu wkoll ikollok nies li jkunu f'kuntatt ma' dak il-persuna li konna npoġġuhom f'kwarantina. Intant, iffaċċjat biż-żieda fil-każi bla waqfien, il-Prim Ministru Robert Abela kompla jfarfar l-irresponsabilitajiet tiegħu fuq il-poplu Malti u Għawċi.